It-tnejn filgħodu l-ġurnali rrapportaw li l-inċident ta' traffiku li kien involut fih il-kap tas-servizzi segreti Godfrey Scicluna seħħ fit-2 ta' Ġunju tas-sena li għaddiet. Godfrey Scicluna kien tajjar anzjan bil-vettura viċin ir-residenza tiegħu f'Raħal Ġdid. Bil-ġurnal The Times jikwota sorsi jgħidu li Scicluna induna li tajjar lill-anzjan wara li ħareġ mill-karozza. Mistoqsi mill-ġurnal Malta Today, il-Kummissarju tal-Pulizija qal li ma kienx jaf b'dan l-inċident qabel il-ġurnal bagħat il-mistoqsijiet tiegħu. Fl-istess waqt iżda fit-tweġibiet tal-mistoqsijiet dwar l-istess każ mibgħuta mill-ġurnal The Times, l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Pulizija qal li huma ħadu azzjoni mill-ewwel fuq il-każ wara li l-awtoritajiet tas-saħħa infurmawhom li l-anzjan kien ġarrab ġrieħi serji u nħarġu akkużi kriminali kontra Godfrey Scicluna. Iżda kif jirrimarka l-istess ġurnal The Times, il-Pulizija naqsu milli jispjegaw kif huwa biss-issa li qed jieħdu azzjoni fil-konfront tal-kap tas-servizzi segreti. Sa dan it-tant dwar dan il-każ għad hemm ħafna mistoqsijiet li jagħmlu l-ġurnali u li għadhom mhux imwieġba. Il-ġurnal The Times baqa' mingħajr risposta meta staqsa lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru għal Godfrey Scicluna sospenda lilu nnifsu u mhux irriżenja. Il-ġurnal Malta Today staqsa jekk ir-rapport tal-Pulizija u l-iskeċċ kienu xarkivjati jew mibdula u jekk saritx xi forma ta' pressjoni fuq il-Pulizija li marru fuq ix-xena tal-inċident. Iżda l dawn il-mistoqsijiet il-ġurnal ma natax risposta ċara. Fl-istess waqt Godfrey Scicluna meta kkuntattjat mill-ġurnal The Times qal li hu ma jitkellimx mal-mezzi tax-xandir. Sa dan it-tant fl-aħħar sigħat l-anzjan involut fl-inċident tilef ħajtu fejn qed jingħad li dan miet mewta naturali. Madankollu l-familjari tiegħu qalu lill-ġurnal Malta Today li l-anzjan wara dak l-inċident qatt ma ħa saħħtu lura anke wara li kien sottopost għal żewġ operazzjonijiet. Is-servizzi segreti ma jaqgħux taħt il-korp tal-Pulizija, imma għandhom liġi speċifika lihom li tagħtihom fost l-oħrajn l-awtorità jinterċettaw telefonati bl-approvazzjoni tal-Ministru għall-Intern. Fost l-investigazzjonijiet li kienu involuti fihom kien hemm il-każ tal-eks Prim Imħallef Noel Arrigo u tal-eks imħallfin Patrick Vella u Ray Patch. Fil-kampanja elettorali, is-servizzi segreti issemmew ukoll fl-ikbar skandlu li qatra pajjiżna, dak tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt fl-Malta.